Il-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea annullat id-deċiżjoni li kienet ħadet il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola fil-konfront tal-eks Europarlamentari Monica Semedo dwar każ ta' fastidju hekk kif instab li d-drittijiet tagħha ma ġewx irrispettati. Il-Qorti wkoll ħassret multa li kienet imposta minn Metsola. Wara il-ment minn ex-assistent parlamentari l-Kumitat Konsultattiv tal-Parlament Ewropew f'Novembru tal-2022 kien ikkonkluda li Semedo kienet involuta f'allegati atti li jikkostistwixxu għal fastidju psikoloġiku. Metsola xarta wara kienet batet verżjoni mqassra tar-rapport lil Semedo għar-reazzjoni tagħha iżda l-ex MP mill-Lussemburgu kontestat ir-rapport u insistiet li jkollha aċċess għal file sħiħ xi ħaġa li baqgħet qatt ma jingħatatilha. Sussegwentament f'April tal-2023 Metsola sanzjonat lil Semedo għat-tieni darba matul il-mandat 2019-2024 għal fastidju psikoloġiku u waħlita multa ta' 3,380 euro minkejja li d-deputata dejjem ċaħdet l-akkużi. Issa il-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea konkludiet li persuna akkużata b'fastidju għandha dritt għal sommarju tad-dikjarazzjonijiet tax-xhieda li jkunu nstemaw fl-investigazzjoni. Iżda l-Qorti sabet li dak mibgħut lil Semedo ma kienx jirrifletti s-sustanza tax-xhieda mogħtija u li allura tali deċiżjonijiet ta' Metsola kienu regolari u jikkostitwixxu għal ksur tad-dritt li l-Ewroparlamentari tiddefendi ruħha u għalhekk il-miżuri meħuda illegali. Il-Parlament Ewropew issa għandu xarejn ċans biex jiddeċiedi jekk jappellax mid-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea.